Waqt li qed jattendi għal laqgħat importanti fi Brussell, il-Prim Ministru Robert Abela intalab jikkumenta dwar l-iskandlu ta' korruzzjoni fil-Parlament Ewropew. Huwa reaġixxa billi qal li bħalissa għaddejjin investigazzjonijiet. U għalhekk il-prinċipju jibqa' wieħed konsistenti li l-istituzzjonijiet għandhom jitħallew jagħmlu l-ħidma tagħhom. Bħalissa hemm investigazzjonijiet li jinsabu għaddejjin mill-maġistrati inkwirenti, hemm ukoll il-proċess tal-pre-trial hearings li jinsab għaddej, u għalhekk il-prinċipju tiegħi jibqa' wieħed konsistenti f'każijiet simili illi rridu nħallu l-istituzzjonijiet jagħmlu il-ħidma tagħhom. Il-Prim Ministru nnota kif it-tmexxija tal-Parlament Ewropew f'dan il-mument tista' tidher li qed tipprova tiddevja l-attenzjoni minn fuqha għax it-twissijiet lejn il-Parlament Ewropew biex jieħu ħsieb li jkollu sistemi robusti ilhom isiru. Issa nifhem ukoll li t-tmexxija ta' fuq nett tal-Parlament Ewropew kienet pronta li waslet għal ċertu konklużjonijiet b'rispett li għandi lejn l-istituzzjonijiet jimmissen nagħmel hekk, jekk issaqsini għaliex il-tmexxija tal-Parlament Ewropew ħarġet b'dak il-konklużjonijiet jista' jkun għaliex forsi għandha informazzjoni li mhijiex fid-dominju pubbliku jew għaliex qed tipprova tiddevja l-attenzjoni minn fuq għal fatt li kif anke kommenta l-Ombudsman Ewropew mhux issemma żmien ilu kien hemm lok illi jinħoloq mekkaniżmu ta' salvagwardja biex kemm jista' jkun każijiet bħal dan ma jsirux, imma l-Parlament Ewropew ripetutament naqas milli iwettaq dak is-salvagwardji biex kemm jista' jkun jimminimizza possibilità ta' każijiet bħal dawn illi jseħħu. Il-Prim Ministru żied jgħid li jista' jkun li l-Parlament Ewropew kellu l-attenzjoni tiegħu mixħuta fuq iċ-ċensura u l-kritika lejn stati membri tal-Unjoni Ewropea. Jista' jkun li l-Parlament Ewropew kellu l-fokus tiegħu illi jiċċensura u jikkritika stati membri tal-Unjoni Ewropea minħabba aġir fil-waqt li ma bedix jara li fil-feħda l-istrutturi tiegħu stess joħloq dak is-salvagwardji l-framework li huwa meħtieġ biex każijiet bħal dawn kemm jista' jkun jiġu minimizzati u għalhekk li wieħed irid jibqa' jistenna sal-eżitu tal-investigazzjonijiet u l-prosekuzzjonijiet kollha li se jkunu qegħdin isiru li nista' ngħid ukoll iżda fuq il-pajjiż li qiegħed jissemma li allegatament huwa konness fil-waqt li wieħed jikkundanna kwalunkwe forma ta' wrongdoing irid inkun ċar ħafna dwar dan li jekk jirriżulta li hemm xi forma ta' wrongdoing wieħed jikkundanna u jikkundanna bis-saħħa iżda mal-pajjiż imsemmi hemm relazzjonijiet fuq livell Ewropew qed nitkellem issa illi huma importanti partikolarment fil-qasam tal-enerġija u jekk ġara xi ħaġa ħażina nikkundannawha imma mbagħad wieħed irid jara wkoll ir-relazzjonijiet importanti partikolarment fejn tidħol il-provvista ta' enerġija ma jiġux imtabna minħabba dan il-każ partikolari.